Anzjana ta' 70 sena li toqgħod ħażabbar tilfet ħajjitha wara li sabet ruħha f'diffikultà fil-bajja ta' San Tumas. Il-każ seħħ fl-10:09 ta' dalgħodu fejn il-mara kienet qed tum fin-naħa tal-bajja magħrufa bħala tal-Fajtazza f'Witilajn. Sorsi fuq il-post qalulna li kollox seħħ f'Tebqatajn fejn l-anzjana waqt li kienet qed tum bdiet tgħid li qed tħossha għajjiena u persuni li nsertaw viċin ta' fejn kienet qed tum pruvaw jagħtu l-ewwel għajnuna. Imxiet forsi 6 metri u rajta vuċċa fil-li kien il-fuq fil-li tafatu mal-ilmajek u bit ngħidilha. Bdejt niġri jena, batta bit ngħid in-nies biex ndaħħal ġewwa għax ġiet vuċċa l-isfel fil-weġġ. U nkun ma tilax għax ma tidħolx naqra l-ġewwa issa fejn ħeqla. Ma laħqetx miskina. Kien propju għal-ħabta ta' nofsinhar neqsin kwart, meta l-anzjana deret titella mill-parti t'isfel tal-bajja permezz ta' helikopter tal-Forzi Armati ta' Malta. Dan wara li interventi biex jippruvaw isalvaw lil mara rriżultaw għal xejn, hekk kif il-mara kienet mejta diġà. Fuq il-post stajna nosservaw l-operazzjoni delikata biex titella il-mara, hekk kif il-helikopter issejjaħ għaliex minn fejn kienet il-mara ma setgħetx titella kif ġiepu laħaq. Intant wieħed mill-persuni li ta' l-ewwel għajnuna irrakkonta magħna li l-anzjana kienet ta' kuljum tinżel tom f'din il-parti tal-bajja fejn kienu jgħidu kelmtejn u jgawdu l-baħar u x-xemx. Bleħnu miksur għalinna li huwa prova jagħmel li jista' iżda l-bambin rieda miegħu. Intant fuq il-post kien hemm membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili flimkien mal-Pulizija u tal-Forensika kif ukoll tim mediku mill-emerġenza immexxi mit-tabib Jonathan Joslin u membri mill-laqda tas-Salib l-Aħmar li l-kol assistew f'din l-operazzjoni ta' salvataġġ. Dwar dan il-każ infetħet inkjesta maġisterjali immexxija mill-Maġistrat José Demicoli fejn ħatret diversi esperti sabiex jassistuha.